spettaturi jiena Michael Land fissem il-Malta Racing Club għawek nil-għakom għaldina 38 laqa ta' l-istaġun l-lum 27 ottubru 2024 laqa mill-aktar interessanti bladubita xej ser tara u koll wahda minn dawk li huma l-aktar tiġrijiet importanti fil-kalendarju Malti ta' tiġrijiet il-tazza tal-President l-edizzjoni 2024 sponsorjata minn Equestri Malta dik tkun is-sitt tiġrija tal-programm. Ser nibdew tiġrija riservata għal żwiemel tal-klassi Koper għawek f'dina il-laqa ta' tiġrijiet għawek bin-numru 1 għandna l-Elvis Depin, 2 Iseo Denab, 3 Ford de France, bin-numru 4 Invide Star, 5 Fikello Jando, 6 Frisket Znob, u bin-numru 7 Kalina Castell, bin-numru 10 Mbad, Gringo Marancor, 10 Gina Bergil, 11 Fakir de Mont, 12 Artist Griff, 13 Bueno Hani, 14 Jasmin de Kulamer. Rajtu għawek il-bidu uffiċjali fuq distanza ta' 2000 u 600 metru għal din it-tiġrija riservata kif għedna żwiemel tal-klassi Koper għandna fuq quddiem hemmhekk lil Fikello Jando li Hulk Punt għandna ħadd ġewwa tiegħu qed jiddefendi postu Elvis Depin li bekk jirnexxielu wkoll imur fil-tieni pożizzjoni hawnhekk din il-fażi tal-tiġrija qegħdin naraw hemmhekk jattakka u jmur wkoll fil-kmant hekk kif din il-fażi tal-tiġrija żwiemel oħrajn minn ħadd wara qegħdin jippruvaw isibu il-pożizzjonijiet tagħhom hawnhekk dawn iż-żwiemel mela tal-klassi Koper l-ewwel tiġrija tal-programm tagħna llum hawnhekk qegħdin naraw dawn il-parteċipanti jsegwu fl-ewwel 600 metru lil dak li huwa Elvis Depin li ħa il-kmant sa mill-bidu hawnhekk segwit min-naħa tiegħu minn Invide Star. Mbagħad għandna fit-tielet pożizzjoni lil Fikello Jando u man-naħa ta' barra jattakka Jasmin de Kulamer llum misjuq minn Romina Del Ceppo hawnhekk fir-raba' pożizzjoni segwit min-naħa tiegħu minn Ford de France. Mbagħad għandna lil Frisket Znob dejjem f'dik l-ordni minn dawk li huma hawnhekk Bueno Hani fil-dik li hija tmien pożizzjoni u mbagħad insibu wkoll tiela magħhom lil Gina Bergil. Kif dawn iż-żwiemel ikomplu javvanzaw għaddew l-ewwel 1000 metru fil-kmant dejjem Elvis Depin nistgħu ngħidu hekk sa mill-bidu tal-tiġrija mingħajr ebda diffikultà għalih kontroll assolut hawnhekk quddiem dejjem Invide Star li jkompli tiela fil-tieni pożizzjoni hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija dawn iż-żwiemel nistgħu ngħidu hekk ma qed jaraw l-ebda attakk għalkemm Jasmin de Kulamer hija bil-mod il-mod tiela hemmhekk mal-naħat ta' barra ta' dawn il-parteċipanti joqrob fit-tielet pożizzjoni minn Fikello Jando mbagħad Ford de France Frisket Znob dejjem issegwi hemmhekk wara żwiemel fil-mikxuf u mbagħad jitla tajjeb hemmhekk redent magra permezz ta' Gina Bergil dawn segwiti minn Bueno Hani ba' Denilson Cortis u dak li huwa Fakir Demon segwit min-naħa tiegħu minn Artist Griff dawn iż-żwiemel issa sejrin għall-aħħar 1000 metru ta' din il-tiġrija jkomplu tilgħin dejjem f'din l-ordni dawn il-parteċipanti hekk kif għandna dejjem lil dak li huwa Elvis Depin li jkompli fil-kmant ta' din il-tiġrija kif dawn iż-żwiemel issa ser jaqbdu il-dritt tal-faċċata hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija Invide Star dejjem qed iżomm il-tieni post Jasmin de Kulamer, Fikello Jando, Frisket Znob u Ford de France huma iż-żwiemel rip dawk ta' quddiem hekk kif issa il-grupp jibda jikkumpatta xi ftit minħabba li żwiemel min-naħa ta' wara qegħdin javvanzaw anke bi ftit tal-veloċità wara Frisket Znob qed titla' Gina Bergil għalkemm fuq quddiem Elvis Depin għadu ma kellu l-ebda attakk u s'issa huwa dejjem Invide Star li qed iżomm it-tieni pożizzjoni wara qed jibda l-attakk tiegħu Jason Zara issa talab li żwiemel tiegħu joqrob wara il-leader ta' tiġrija man-naħa ta' barra qed avvanza wkoll Gina Bergil li marret fit-tielet post minn dawk li huma Fikello Jando u Jasmin de Kulamer kif issa deħlin fi dritta finali u Anton Cassali għandu tul vantaġġ minn Invide Star ta' Jason Zara, Gina Bergil u Ford de France qed jippruvaw javvanzaw man-naħa ta' barra, Elvis Depin si sadu dejjem fuq quddiem minn Invide Star u Ford de France li ġejb saħħtu għal ġew Farrugia hawnhekk man-naħa ta' barra Ford de France jirnexxielu jieħu l-kmant u Ford de France hawnhekk li jirnexxielu joħroġ rebbieħ fl-ewwel tiġrija tal-ġurnata. Ford de France minn Elvis Depin li wara lill-lidja tul it-tieq kollha sa ngħidu hekk bata xi ftit fl-aħħar 100 metru biex jalaq din it-tiġrija. Fakir Demon għandu jkun iż-żiemel li jalaq fir-tielet post u raba' pożizzjoni bejn Jasmin de Kulamer u żwiemel oħrajn li ssieltu għalija hawnhekk nistennew ir-riżultat min-naħa tal-ġurija. L-ewwel tiġrija tal-ġurnata mela hawnhekk rebħa għal Ford de France ta' Joe Farrugia minn Elvis Depin u Fakir Demon.
nifigurlek ukoll ta' dan is-suċċess mingħajr dubju Elvis Depin rajn jibda tajjeb quddiem int permezz ukoll ta' Tour de France bdejt tajjeb. Ħallej dawk il-ħames sitwiem li jabżuk, però kellek reazzjoni fl-aħħar ġew. Huwa żiemel b'saħħtu fl-aħħar, allura dejjem itħallija għall-aħħar lili. Tellow it tellow vir u mbagħad dejjem itħallija għall-aħħar. Ġieli l-ħadd kien l-aħħar wieħed u nipplejja. Għadu ġej minn żewġ tieni u r-raba. Issa. U anke naħseb jiena fl-aħħar ma spiċċa season u tas-sajf plejja wkoll minn għalija jien. Jakku, fifat kellu pjazzament ukoll tajjeb. Naħdem miegħu ħafna, nħobbu ħafna. Għax ħafna nħobbu, eh. Żiem il-fidejl. Zim li jintrama, mandik diffikultu ta' xejn. Joe, kif qed tgħid inti tajjeb ħafna, din kienet l-ewwel rebħa wkoll ta' żiemel għal dan l-istaġun żiemel qalbu tajba, għax sena wara sena dejjem insibu hemmhekk. Però ovvjament dawk iż-żewġ pjazzamenti li kellu l-aħħar xi forma ta' indikazzjoni li żiemel seta' fuq kollox jirbaħ illum kienet jagħtijilek. Dak żewġ tiġrijiet li għaddew kien naqa' numru lura ma' ħażin, huma jaqlux ħafna allura dawk l-aħxar jardi. Li nitlif minn wara, illum għaddun dajtum u d-dim, biex kellu n-numru tajjeb. Il-futur il-ġimat li ġejjina l-Tour de France. Nikbu ħarta n-ħarta franċiżi, bosta mill-li għalla jibad. Rose Joe. Thank you. Din naraw il-tieni tiġrija tal-programm ukoll tara il-bidu tagħha din id-darba. Ser nibqgħu wkoll fil-klassik opera hekk għal din il-tieni tiġrija 2600 dejjem id-distanza min-numru wieħed Imperatrice d'Arche, 2 Eri de l'Ormerie, min-numru 3 Ilassa, 4 Jena de Valdor, min-numru 5 Dollar Esterel, 6 Fakir Pija, 7 Gima Teje, 8 First Oaks, min-numru 9 Fleur de Blay, 10 Gris Dun, 11 Ivan Oderetz, 12 Gentleman de l'Arsi, 13 Goldwyn du Bocage, u min-numru 14 Anna lill-intim du Ger, hawnhekk qegħdin naraw. Il-dawn il-swimel fejn qegħdin konna il-bidu uffiċjali ta' din it-tiġrija, bidu tajjeb għal ilasa aktar il-barra minna wkoll veloċi żwiemel oħrajn fosthom. Dak li huwa n-numru 6 ta' Fakir Pija li nexxielu jmur u jieħu il-kmand minn dawk li huma ilasa kif ukoll Dollar Esterel li issa jinqabeż ukoll minn Jena de Valdor li tmur fit-tieni pożizzjoni mbagħad ma wara dawn Ivan Oderetz huwa l-aħjar żiemel fil-tluq ta' din it-tiġrija minn dawk li kienu mill-tieni fil-lira għaliex jiena xi jmur fir-raba' post għalkemm attakk mal-naħa ta' barra ta' Kurt Saliba hija tjara lill-intim du Ger jiġri ngħaqad ma' dawn ta' quddiem hawnhekk biex jakkumpanja flimkien mal-leader Fakir Pija huwa intim du Ger li finalment jiena xilu jieħu il-kmand ta' hawnhekk intim du Ger u Kurt Saliba minn dawk li huma Fakir Pija ta' Rodney Gatt u mbagħad f'dika l-ordni Jena de Valdor isegwu hemmhekk lil dak li huma ilasa. Mbagħad għandna żwiemel oħrajn fosthom fil-mikxuf insibu lill-Dollar Esterel hemmhekk segwit minn ħadd ġewwa tiegħu minn Ivano Deretz kif ukoll żwiemel oħrajn fosthom Imperatrice d'Arche illi wara tara hemmhekk lil Fleur de Blay. Mbagħad mal-naħat ta' barra ta' dawn żwiemel oħrajn ikomplu tilgħin dejjem f'din għall-ordni fosthom Goldwyn du Bocage hemmhekk f'dik għall-ordni segwit mill-naħat tiegħu minn żwiemel oħrajn fosthom għandna lill-ġima teġe mbagħad Gris Dun flimkien ma' Gentleman dell-RC u First Oaks jalqu dawn il-grupp ta' parteċipanti meta hawnhekk kif qegħdin taraw fuq quddiem ma kellna l-ebda tibdil wa dejjem intim du Ger issa li għaddiet nofs id-distanza ta' din it-tiġrija fadal madwar 1350 metru għad miem intim du Ger dejjem minn Fakir Pija, Jena de Valdor u Ilasa hekk kif Ivano Deretz ikompli jsegwi mal-naħa tar-rejl dawn iż-żwiemel dejjem tilgħin nistgħu ngħidu hekk f'din għall-ordni hekk kif issa jaffaċċjaw għal darb'oħra id-dritt ta' quddiemna hawnhekk f'din il-fażi. U għadejjem intim du Ger li għadu fil-kmand minn dawk li huma l-avversarji tiegħu Fakir Pija, Jena de Valdor issa qed joqrob ukoll Dollar Esterel mal-naħa ta' barra biex bekk jibda wkoll u joqrob f'dina l-fażi tal-tiġrija kif dawn iż-żwiemel ser jaqbdu l-gurva tal-naħa tal-lemin tagħna u hekk għall-aħħar darba f'din it-tiġrija fuq id-distanza ta' 2600
u 40 metru għawek fadal madwar 800 metru għat mim vivano mek, skużawni, bil-zimel intim duġer dejjem għadu fil-kmant segwit minn Fakir Pija sadana il-moment dawn it-tnejn għandhom ftit tal-vantaġġ fuq Ġena de Valdor mbagħad Dollar Esterell qed jipprova iżid fil-pressjoni ma' naħa ta' barati la b'saħħtu Jez Margafa permezz ta' Goldwyn du Bocage f'din il-fażi tat-tiġrija niżimel jidħol fil-tielet pożizzjoni ma' naħa ta' barra ta' Ġena de Valdor ilassa issa għandha l-ispazju l-istess ġima teġew ukoll ġejja mal-naħat ta' barra għal Sida Raymond Mikallef hawnhekk meta dawn iż-żmien qegħdin joqorbu lejn l-aħħar fażijiet ta' din it-tiġrija intim duġer minn Fakir Pija mbagħad Goldwyn du Bocage Ġena de Valdor ilassa maqtuwajn xi ftit għalihom dawn il-ħamsa li jidhru wkoll ser ikunu qegħdin jissiltu għar-rebħ ta' din il-tiġrija sinjuri hawnhekk għandna id-dritta finali b'intim duġer jipprova jirreżisti l-attakk ta' Fakir Pija minn waraha hawnhekk ikun Kerza Liba li qiegħed jinsab fuq quddiem hawnhekk intim duġer. U Kerza Saliba jħorġu rebbieħa f'din it-tiġrija tal-programm hawnhekk propju f'din il-tiġrija tal-Klassik Oper kellna lill-intim duġer illi ħal kmant fl-aħħar 2000 metru ta' din il-tiġrija kmant illi qatt ma kien taħt nistgħu ngħidu hekk attakk għaliex ikkmanda sal-aħħar bil-pejs tiegħu dan iż-żimel intim duġer u naraw ukoll fostna r-rebħa ta' Kerza Saliba li rritorna mill-ħidma tiegħu ġewwa Franza biex bekk ukoll kellu dan is-suċċess hawnhekk f'din it-tiġrija propju f'din l-okkażjoni tal-viża tiegħu ġewwa pajjiżna. Qed narawk Malta. Nafu li bħalissa inti situat Franza, kan sul mer, u kol per ijat l-isfel, pero kultan zmin edin narawk u kol tiġi speċa ma mta jkun għaw tiġrijiet gbar għawnek. Dan iż-żimel inti għam duġer, kont tu inti fil-debut tijaw, kont ħriġt rebbieħ kważi sena ilu fl-ewwel ta' Ottubru. Għatmor kibtu żjeb minn dakinhar ma' raġunijiet ovvji, u l-lum irna xilok u kol toħroċ rabbiħ mabdan iż-żimel. Ejwa, iż-żimel, ewa rada kienar soqtu t-ġri għawdex u kol dan is-sajf, konti jgħata u soqtu ħat l-ewel biħu kol. Iż-żimel, b'saħtu jisni kif rabbatajt, s-sistema tija u nafxini, bittaċi dajt l-insuq kmini biħu biex nħuċ ċan simur għallid, rajt l-rodni ma bħdix jisuq ħafna naħseb iċedieħ. U kif imur qoddim iż-żimel b'saħħtu ħafna, ma mhux iż-żimel ħaj jiċċekkem malajr, baqa' b'saħħtu sal-aħħar. Il-fatt ikun se ngħidlek hemm mhuwiex l-iktar żimel faċli biex issuq, però rajnik nistgħu ngħidu tikkontrolla t-triq kollha u naħseb din kienet l-intenzjoni tiegħek. Ejwa le laqgħa xejn huwa faċli, żimel kif toqgħod naqra żgħat fuq u għax biex jaqleb lek daqs tas-silma. Però jew wans li jimbat jidħol fil-ġirja, xsit taqbat ir-reli għawek, jew tkun jgħat posta jgħab, għawek mbat matri mbat juqot, għorrejt. Il-pjani għattija kissa l-ura f-Franza? Jew għadan rġan itlaq u l-ur, għadsa dixitwa t-ġirjiet ħafna għu matanġem, s-sena diħla l-em. Nifraħ ġew jallin jawruhom wara l-karozza tatluq dawn il-parteċipanti tal-ewwel tiġrija, hawnhekk tiġrija A minn dawk li huwa l-mini President's Cup, hawnhekk għandna tluq li huwa wieħed mill-jider validu hemmhekk kellna ftit ta' diffikultà għal wieħed mill-ponijiet, però mbagħad jider illi għandna ritmu tajjeb hawnhekk għal dawk li huma l-ponijiet kollha fost l-aktar veloċi hemmhekk għandna n-numru 7 Spotty Lady meta dawn huma il-parteċipanti ma' Iglesca propju bin-numru 1-2 Enrico, bin-numru 3 mbagħad Malvina Star, 4 Holly, 5 Rihanna, 6 Xana, bin-numru 7 Spotty Lady, 8 Lulu, u bin-numru 9 Bianca, qegħdin naraw fuq quddiem lil Spotty Lady li żammet il-vantaġġ minn Rihanna li ġejja b'saħħitha wkoll mal-naħa ta' ġewwa hemmhekk Spotty Lady minn Rihanna, Spotty Lady toħroġ rebbieħa minn Rihanna mbagħad għandna lil Holly u Bianca
il-tielet u r-raba' pożizzjoni nistennew ovvjament dejjem id-deċiżjoni tal-ġurija għal dawk li huma il-ponijiet rebbieħa. Din kienet l-Equestri Malta, mini President's Cup, il-finali għall-klassi Copper Bronzu Silver hawnhekk mela kif sajtu taraw. Titlaq ukoll dik li hija t-tieni hawnhekk tiġrija għal ponijiet Shetland l-Equestri Malta Mini President's Cup finali Goldu Premier hawnhekk għandna seba' parteċipanti bin-numru wieħed Timka Timik Ħajborġ, tnejn Forza Rosina, Zalaja Kutajjer bin-numru tlieta Lili Alaja Kutajjer bin-numru erba' Flash ta' Jaden Debono, ħamsa Edgar Major Fate Kawki, sitta Black Flame Owen Debono bin-numru seba' Suti ta' Denzel Attar ta' hawnhekk tiġrija mill-isba' qegħdin naraw lil-dina Black Flame li jnexxilu jieħu il-kmand hawnhekk huwa Black Flame li imur mela fuq u d-dima wekk b'dak li huwa il-numru sitta tiegħu minn Tim Keti ta' Mikhail Borċ, hawnhekk għandna dejjem lil Black Flame u Owen Debono li jinsabu fuq u d-dim Owen Debono hawnhekk u Black Flame joħorġu rebbieħa minn Tim Keti ta' Mikhail Borċ. It-tielet pożizzjoni derdieħel hemmhekk Edgar Major ta' Fate Kawki u raba' post tal-Forza Rosina ta' Zalaja Kutajjer. Wek sinjuri titlaq ukoll it-tielet tiġrija tal-programm fejn nisimgħu il-żwiemel tal-klassi bronz hemmhekk wara l-karozza tatlu bin-numru wieħed għandna l-Icarus Flingi, nejn Invicta Sisu tlieta Galaxy d'Azzur, erba Galio do Portugal, ħamsa Grace, sitta Fan Forget, seba' Coyote Durelai, bin-numru 8 Atus Piken, dissa Dario Del Brenta, 10 Fabio Della Valli, 11 Geisha de Melody bin-numru 12 Flash Durabutin u 13. I game meritea wek bidu uffiċjali ftit tal-mumenti ilu, mek edin naraw il-bidu tajjeb għal dikri kienet Galaxy d'Azzur ta' Paul Galia li nexxila tieħu il-kmand ta' din il-tiġrija fil-bidu immedjatament tagħha wara jmur Coyote Durelai u mbagħad Fan Forget ukoll jipprova jagħmel pressjoni kmieni f'din il-fażi tal-tiġrija segwit min-naħa tiegħu minn Icarus de Flingi li bħalissa qiegħed jokkupa ir-raba pożizzjoni biex bekk din il-fażi tal-tiġrija din naraw dal-attakk mal-naħa ta' barra hawnhekk għal dan iż-żiemel ta' propju numru 6 hawnhekk Fan Forget illum misjuq minn Noel Baldacchino hemmhekk b'Galaxy d'Azzur tagħti posta fl-aħħar 2000 metru lil-dana il-żiemel kif issa dawn iż-żiemel qegħdin jaffrontaw hawnhekk l-aħħar żewġ dawriet ta' din il-tiġrija bil-kmand dak li huwa Fan Forget żiemel ukoll li għadu ġejmi rebħa fl-aħħar dera tiegħu ġewwa pajjiżna wara hemm Galaxy d'Azzur li tokkupa il-tieni pożizzjoni mbagħad segwita minn Coyote Durelai u Icarus Flingi ta' Rodney Gatt kif dawn iż-żiemel komplu tilajn dejjem f'din għall-ordni hawnhekk issa jalqu l-ewwel 1000 metru mill-bidu ta' din il-tiġrija biex bekk huwa dejjem Fan Forget hemmhekk fil-kmand minn Galaxy d'Azzur jiena qatt magħhom issa Redent Magro hemmhekk permezz ta' Debba Grace li temur nejn fuq naħta barra fil-mikxuf din il-fażi tal-tiġrija hemmhekk issegwi propju żwiemel oħrajn fosthom għandna hemmhekk lil Galeo du Portugal li tira tajjeb wara żwiemel fil-mikxuf hekk kif daw żwiemel qegħdin jalqu hemmhekk il-gurva tal-naħa tax-xellug tagħna għal darb'oħra hawnhekk Fan Forget dejjem fuq quddiem minn Galaxy d'Azzur u mbagħad Grace minn Galeo du Portugal Coyote Durelai qed jipprova jżomm ir-ritmu ma' dawn ta' quddiemu b'xi ftit ta' diffikultà mbagħad ġej Flash du Rabuten hemmhekk ta' Ludovic Gigo dejjem fil-ħames pożizzjoni attakka wkoll wara dawn I game merite misjuq minn Dylan Baldacchino kif dawn iż-żwiemel komplu tilajn dejjem f'din l-ordni hawnhekk f'din il-fażi meta fada lissa madwar 900 metru qatt miegħek fuq quddiem dejjem qatt għandna lil Fan Forget li jkompli iżomm il-kmand hemmhekk minn dik li hija Galaxy d'Azzur ma naħa ta' barra jibda l-attakk ta' Galio du Portugal bi ftit qabel I game meritel qed ikollu jdur erba' fuq in-naħa ta' barra f'din il-fażi tal-tiġrija Grace tgħaddi f'raba' pożizzjoni hekk kif Fan Forget jitlef il-kmand tat-tiġrija tiegħu hemmhekk huwa Galio du Portugal mela issa b'nofsu l-vantaġġ minn I game meritel u mbagħad tilgħu imsaħħithom ukoll Icarus Flingi ta' Rodney Gatlin qala minn man-naħa ta' ġewwa
ġenwa biex jibda l-attak tiegħu Jonathan Spiteri permezz ta' Dario Del Brenta u koll jieħu dar hemmhekk Icarus Slingi biex ikompli javvanza f'din il-fażi ta' tiġrija kif Icarus Slingi issa jitla ras imbras ma' Galeo du Portugal, Galaxy da' Zurdejja mada tokkupa il-pożizzjoni ta' wara dar il-leader hekk kif issa dawn niżmiem il-fadlhom 300 metru għad miem. Galeo du Portugal minn Icarus Slingi, Galaxy da' Zur, Dario Del Brenta, iGame Meriteo Flash Durabutenna u hekk baqtu għajna li f'din il-fażi tal-tiġrija kif dawn daħlu fid-dritta finali. Galeo du Portugal hemmhekk qed jiftaħ xi ftit l-attakk ta' Icarus Slingi jaraħ imur fuq quddiem Galaxy da' Zur ma' naħda ġewwa hawnhekk għal b'saħħiet tad-debba ta' Paul Garja li sabet il-ftuħ fl-aħħar metri hija Galaxy da' Zur hawnhekk li toħroġ rebbieħa minn Galeo du Portugal, Icarus Slingi u forsi iGame Meriteo jalaq fir-raba' post minn dak li huwa il-żiemel hemmhekk propju tal-ħames pożizzjoni biex bekk kif sajtu taraw sinjuri rebka għal Galaxy da' Zur li bija Paul Garja issa porta il-ħin kollu wara il-leaders ta' tiġrija finalment isib il-ftuħ man-naħa tarrej li joħroġ rebbieħ b'tulu nofs minn dak li huwa Galeo du Portugal u Icarus Slingi li għala fit-tielet post. Figurek ukoll ta' din rebħa meritata għall-Galaxy d'Azzur għall-ħafna metri rajnik fit-tielet post, però mbagħad hekk kif dortu lejn l-aħħar ftit battuti għad-dritta finali iddebburit ukoll il-potenzjal tagħha. Iwa ġietni tiġrija tajba faċċata żiemel ta' quddiem waqafli mod naqalura dak il-ħin, imma sibt minn ġewwa u għamlitli finish tajjeb ħafna d-debba. Ekku sibt l-spazju wkoll biex tattakka spazju li ovvjament permettilek tieħu wkoll it-tieni rebħa ta' Galaxy d'Azzur għal din is-sena. Dejjem hemmhekk appuntament dejjem mas-suċċess għal din id-debba Franċiża. Iwa debba gustuża ħafna, ċara u meta tkun fil-pożizzjoni tajba dejjem tistennija. Tibda wkoll dik li hija r-raba' tiġrija tal-programm, raba' tiġrija riservata għal żwiemel tal-klassi Silver hawnhekk għandna 12-il parteċipant bi numru 2 Exil Derable, 3 Fast and Good, 4 Eligio De Loop bi numru 5 Alinea, 6 Nsibu Lil Fira, 7 Segua Smart bi numru 8 Kalzak De Getz, 10 Gordon Quick, 11 Fiasco Du Gaultier bi numru 12 Odossis bi numru 13 Filurev, u bin-numru 14 għandna lil-ħakwitin hawnhekk bidu uffiċjali ta' din it-tiġrija fuq dejjem l-istess distanza dik ta' 2640 metru din id-darba żwiemel tal-klassi Silver hawnhekk bidu uffiċjali bidu tajjeb għal dak li huwa fira hemmhekk Frost l-aktar veloċi mal-nofs il-qatta mbagħad ma' naħa ta' ġewwa tiegħu Exil Derable li prova jiddefendi l-posta wara dar il-leader hemmhekk mill-ewwel. U koll man-naħa ta' barra debba Ego Asmar ta' Jezmar Gafajne xila tieħu tluq tajjeb tkuni li finalment tmur fuq quddiem hawnhekk din il-fażi tal-tiġrija jkun Jezmar Gafa permezz ta' Ego Asmar issa taħt l-attakk ta' Rodni Gat permezz ta' Fast and Good qed jipprova javvanza mal-naħa ta' barra tal-leader kif dawn iż-żwiemel tilgħajna l-ewwel darba fil-dritta ta' quddiemna propju għandna lil Ego Asmar minn Fast and Good mbagħad fira. U dak li huwa hemmhekk man-naħa ta' wara Aquitin li wkoll kellu bidu tajjeb din l-ewwel fażi tal-tiġrija biex bekk kif qegħdin taraw din il-fażi huwa dejjem il-leader hemmhekk Ego Smart li issa iċedi posta lil dak li huwa Fast and Good li b'veloċità mar u rnexxilu jieħ sforza ruħu fil-kmant hemmhekk din il-fażi tal-tiġrija. Attakk min-naħa ta' barra qed jasal ukoll minn Aquitin dawn jista' ngħidu hekk huma ukoll żewġ tiżwiemel illi ħarġu rebbieħa fl-aħħar dera tagħhom Aquitin għal Paul Garja rnexxilu jmur fuq quddiem minn Fast and Good u mbagħad Ego Smart illi tkompli ssegwi fit-tielet pożizzjoni hemmhekk jidher li Paul Garja ċeda postu għal darb'oħra lil Rodni Gat biex issa Fast and Good jerġa' jsib postu fuq quddiem meta ddew 1100 metru mill-bidu ta' din it-tiġrija. Biex bekk Ego Smart fil-tielet post iżomm dejjem posta quddiem fira man-naħa ta' barra issa qegħdin joqorbu bil-mod il-mod żwiemel oħrajn fosthom Kalzak De Getz li flimkien ma nitelli l-barbara qed itella wara hemmhekk lil Filurev ta' Nowel Baldakino li dan min-naħa tiegħu huwa segwit minn Fiasco
du goltier mbagħad fis-seba' pożizzjoni għandna hemmhekk lill-exil derable kif dawn iż-żmien ma nkomplu terrejn issa fi dritta ta' quddiemna bil-kmand dejjem and fast and good ta' Rodney Gatt minn dik li hija. Minnu dak li juwa, skużani, ħakwitin, numbat ma naħda bala taħħom, kalzak, deget, segu emek, f'dik l-ordni filu rev, u ego smart fira, exil derable, fresco du goltier, numbat insibu wara dawn lil Gordon Quick, e kif l-axar pozizjoniet, u ma okkupati emek minn dak li juwa, il-zwimel l-oħrajn f'dik l-ordni Eligio Delup, kif ukoll ma l-ħatta wara għanna l-allineja li jissa qed jipprova jibda l-attakk tiegħu flimkien ma' dak li huwa debuttant Odossi se kif dawn iż-żwiemel propju qegħdin jaffaċċjaw l-aħħar 650 metru propju issa fast and good taħt l-attakk ta' dak li huwa hemmhekk il-żimel filu rev tlieta fuq in-naħa ta' barra ma' Aquitin li kompli tnejn fuq in-naħa ta' barra tal-leader ikun Aquitin hawnhekk li nexxielu jieħu il-kmand nofstu l-vantaġġ tiegħu u Paul Gallia hemmhekk minn dak li huwa fast and good li qed jipprova jirreżisti bil-vantaġġ qed jiġri ma' naħa tar-rejl Jez Margafa għandu l-ħegwa smart b'ħafna riżorsi wara dawn it-tnejn ta' quddiem għadu qed jistenna sa dritta finali qabel jibda l-attakk tiegħu ħegwa smart titla' issa tlieta fuq in-naħa ta' barra ma' Aquitin kif ukoll fast and good li ma' naħa tar-rejl jerġa' jagħti assalt finali, però ħegwa smart hija nettament veloċi aktar miż-żewġ iżwiemel tan-naħa ta' ġewwa tagħha hija d-debba ħegwa smart li għalbet lill-żewġ iżwiemel l-oħra u ħegwa smart hawnhekk toħroġ rebbi b'faċilità wkoll f'din il-fażi hawnhekk finali minn Aquitin fast and good u mbagħad rajna lil Gordon Quick li finalment jagħlaq fir-raba' pożizzjoni rebħa sabiħa għal ħegwa smart li avviċinat il-leader sl-aħħar 500 metru wara darhom u bl-isprint finali tagħha nexxiela toħroġ rebbieħa nettament. Nifraħ lek għal din ir-rebħa, nistgħu ngħidu tiġrija verament sabiħa llum, minkejja forsi li n-numru seba' ma jkunx daqshekk favorevoli, però rajna wkoll li kellha ħafna riżorsi fl-aħħar parti tat-tiġrija hekk fi dritt finali derċar li ħad toħroġ rebbieħa. Iwa kellha numru barra, ħadd tluq tajjeb. Fil-bidu kelli daqsxejn appożizzjoni mżimel tajjeb u lajna 500 tajbin. Iddeċidiet li nipparkjaħħa u bdiet nitajjeb fl-aħħar. Għandna l-bidu wkoll ta' din li hija l-ħames tiġrija tal-programm li nsabu tiġrija l-bot waħda biss minn dak li huwa l-qofol tal-programm bil-finali tat-tazza tal-President minn hawn madwar nofsi oħra, però għalissa għandna din il-ħames tiġrija riservata l-żwiemel tal-Klassi Gold fejn hawnhekk bin-numru wieħed għandna lill-Emil Duvar. Tnejn Dakota erba' Expert de la Côte bin-numru 5 Darwin La Messange. 6 Victory Wind, 7 Concerto Star, 9 Typhus Face bil-numru 14 għandna l-Felicio di Jomax, 11 Fighter Dancer, 12 Faz de Brusse bil-numru 13 Dreams Happen, 14 Melby Drake, bidu uffiċjali nataw fuq distanza ta' 2640 metru l-daw il-parteċipanti għandna bidu tajjeb hemmhekk għal dak li huwa Darwin La Messange, aktar il-barra minnu però joħroġ b'saħħtu wkoll Concerto Star li jagħmel attakk fil-bidu tal-tiġrija u jmur fil-kmand tawek f'din il-fażi tal-tiġrija biex bekk kif qegħdin taraw ikun propju Concerto Star li nsab fil-kmand minn Darwin La Messange u mbagħad għandna lil Dakota ma' naħa ta' barra ta' dawn għandna wkoll aktar il-barra minnhom tlieta fuq il-naħa ta' barra hemmhekk il-żimel li huwa propju Melby Drake li qed jipprova javvanza kmini f'din it-tiġrija biex jipprova jlaħħaq ma' dawn ta' quddiem hekk kif f'din il-fażi qegħdin naraw propju lil dawn il-parteċipanti jgħaddu għall-ewwel darba minn quddiemna dejjem taħt il-kmand ta' Concerto Star mbagħad Melby Drake ma' naħa ta' barra tiegħu Darwin La Messange minn Dakota u jsegwi ma' naħa tar-rejl Emil Duvar fil-ħames post dawn minn naħa tagħhom jaraw mbagħad lil Fighter Dancer segwit mal-naħa ta' ġewwa tiegħu minn Typhus Face u mbagħad dawn għandhom lil Expert La Côte hemmhekk mal-naħa ta' ġewwa jsegwi f'dik l-ordni biex bekk dawn iż-żwiemel qegħdin iduru issa għad dritt tal-faċċata hemmhekk Rodney Gatt dejjem fil-kmand jagħlaq l-ewwel
1000 metru ta' din il-tiġrija propju għawek għal dawn il-parteġbandi tal-klassi Gold dejjem fil-kman konċerto star minn Darwin La Mezzanj mbagħad ikompli Melby Drake fil-mikxuf hemmhekk mal-naħa ta' barra ta' dawn ta' ġewwa ta' dawn skużawni hemm Jazz Margafa permezz ta' Emil Duvar Dakota. Wara iż-żimel fil-mikxuf minn Typhus Face mbagħad għandna dejjem hemmhekk lill-fighter dancer minn dak li huwa iż-żimel ta' Lori Borch dar hemmhekk għandna lill-expert de la Cote isegwu f'dik għall-ordni mbagħad żwiemel oħrajn fosthom għandna lill-Fast de Brusse meta ma naħa ta' barra jinqala battak saħtu hemmhekk Redent Magro permezz ta' fighter dancer li jibda javvanza bekk mal-naħa ta' barra ta' żwiemel ta' quddiem hekk kif dawn iż-żwiemel ikomplu tilgħin. Nistgħu ngħidu hekk issa għall-aħħar 1000 metru ta' din it-tiġrija konċerto star taħt pressjoni minn dak li huwa fighter dancer jipprova jidoħħa mal-pace tagħhom Darwin La Mezzanj li għadu ma telaqx dar il-leader sa mill-bidu tat-tiġrija meta ċedi hu stess mbagħad għandna lil dak li huwa hemmhekk Emil Duvar li jkompli tilha minn dak li huwa l-żimel Dakota mbagħad li ċeda postu hemmhekk lil Melby Drake kif ukoll il-Felicio Du Joe Max li issa ma naħda ġewwa tiegħu qed jinexxielu jkompli javvanza minn Typhus Face tipprova jsib l-spazju wkoll Dreams Happen hawnhekk id-debba ta' Paul Gallia tista' però ngħidu hekk għandha ħajt ta' żwiemel quddiemha kif daħal għall-aħħar 500 metru konċerto star ta' Rodney Gatt li issa għandu il-tul vantaġġ tiegħu minn fighter dancer u Darwin La Mezzanj li qed ikollhom diffikultà biex iżommu l-pace ma' żimel ta' quddiemhom Rodney Gatt qed jipprova jaħrab xi ftit f'din il-fażi jekk Felicio Du Joe Max jitla tlieta fuq in-naħa ta' barra jibda l-attakk għalih Dreams Happen titlab saħħita wkoll wara attenzjoni għal Paul Gallia hemmhekk li jista' jagħti sprint tajjeb fl-aħħar 200 metru dan it-tiġrija u konċerto star però li s'issa għadu fuq quddiem hemmhekk minn Darwin La Mezzanj mbagħad għandna lil dejjem hemmhekk Emil Duvar inqala fl-aħħar metri qed jagħmel attakk tajjeb hawnhekk fl-aħħar faża tiġrija huwa Emil Duvar hawnhekk li jmur fuq quddiem fl-aħħar 10 metri u jkun Emil Duvar li finalment jirnexxielu joħroġ rebbieħ minn konċerto star Emil Duvar ta' Jazz Margafa hemmhekk joħroġ rebbieħ b'nofs tul mill-istess konċerto star li kien il-lidja tul it-triq kollha Darwin La Mezzanj iżomm it-tielet pożizzjoni għalih bir-raba' post imur għand Felicio Du Joe Max minn Typhus Face rebħa sabiħa hawnhekk għal dan iż-żimel Emil Duval li kien jiġri man-naħa tar-rejl tul it-triq kollha tielet wieħed man-naħa tar-rejl bl-ispazju li sar fl-aħħar dritta finali irnexxielu jattakka lill-leader u mar u ħareġ rebbieħ. Għani figgħulek ukoll ta' din ir-rebħa permezz ta' Emil Duvar, it-tieni rebħa nfila ukoll għal Emil Duvar f'din it-tiġrija wara li ħafna ħin quddiem kellna lill-konċerto star. Iwa żimel ġejjin it-tiġrija tajba l-oħra, għad l-ewwel għamlu tiġrija tajba. Kellu numru daqsxejn il-ġewwa qabbu żgħid daqsxejn fil-bidu tajt titluq kemm stajt, però ma xtaqx noħroġ fejħiex, pretendejt li noħroġ aħjar. Kif rajt dizak zimel qoddim għat tessa jibes biex naddiħat, nuħut tini mija u għat jibes biex naddiħ. Imma fidrit tam li dritt għam li finix tajjeb, ħafna tajjeb. Zimel għadim informa tajba ħafna ġes? Iwa, zimel kun matar kibtlu s-sadajt għadim ħat rizultat bieħ. U pal mitnej li għadda informa tajba u għam li finix tajjeb ħafna. Għasħi ġes? Grazie għenit. We'll be right back.
naraw hekk il-karozza tatlu bil-ġurija wkoll jagħtu sinjal li żwiem il-parteċipanti ta' din l-24 edizzjoni tal-Equestri Malta President's Cup biex javviċinaw il-karozza tatlu hawnhekk taħt l-ordni tal-istarter mela 12 il-parteċipant ta' din il-finali naraw min ser jikteb ismu fuq dik li hija it-tazza tal-tazza tal-President din is-sena organizzata għal darb'oħra ir-raba' darba mfina b'għajnuna finanzjarja ta' Equestri Malta hawnhekk ġewwa Malta Equidrome għandna bin-numru wieħed lil-Akela Play, 2 Formi, 3 Velvet Job, numru 4 Frap 4, 5 Diablo Der Frey, 6 Ellington Dream, 7 Hoodie Hilario, 8 Side Sly, 10 Disco Dokkan, 10 Charming Soldier, 11 Farfars Dream, 12 Douglas DuPont, 2140 metru li bdew propju issa għal din il-tiġrija bidu tajjeb hemmhekk għal Velvet Joy li jħul mill-ewwel il-kmand ta' din il-tiġrija kif mistenni wara Rodney Gatt. Li jmur mill-ewwel fuq quddiem wara ħiżhom postu mill-ewwel Akela Play, Charles De Giorgio jagħmel minn kollox biex joħroġ mill-ewwel rip il-leader ta' din it-tiġrija huwa Formi li qed jiġri tnejn fuq in-naħa ta' barra fil-mikxuf din il-fażi segwiti dawn minn żewġ parteċipanti tat-tieni fil-lira kienu Disco Dokkan bin-numru 9 u n-numru 11 ta' Farfars Dream li telqu tajjeb wara l-karozza tatluq biex bekk taħlu fir-raba'. U il-ħames pożizzjoni għaddew l-ewwel 500 metru ta' din it-tiġrija, tiġrija li ħadet pace nistgħu ngħidu hekk pjuttost normali hawnhekk taħt il-kmand ta' Velvet Joe li għamel ftit veloċi fil-bidu biex mill-ewwel irwera l-intenzjoni tiegħu li ma jċedix postu fil-kmand ta' din l-24 edizzjoni tal-Equestri Malta President's Cup hawnhekk il-finali tal-edizzjoni 2024 qegħdin naraw li l-Velvet Joe dejjem fuq quddiem minn Formi u mbagħad wara għandu lil Akela Play segwiti dawn minn dak li huma. E proprio Farfars Dream il manħa ta' ġewati għal Disco Dokkan Diablo Der Frey f'dik l-ordin bat Douglas DuPont għanna lil Frap 4 hemmhekk ta' Mario Smith madwar it-treba' pożizzjoni minn Ellington Dream mbagħad insibu lil Said Slime għannaħa ta' wara flimkien ma' Hoodie Hilario u Charming Soldier kif dawn iż-żwiemel ser jaffrontaw l-aħħar 1000 metru ta' din it-tiġrija jinqalgħu hemmhekk it-tappijiet ta' Velvet Joe Rodney Gatt irid l-attenzjoni kollha taż-żwiemel tiegħu sabiex jiddefendi il-kmand li lilu għandu hawnhekk mill-bidu ta' din it-tiġrija wara għandu dejjem lil Akela Play insidjus immens l-aħħar fażijiet ta' din it-tiġrija. Formi man-naħa ta' barra jgħat jiprova emmek jikompli jżid ir-ritmu fuq il-lider kif Farfars Dream għadu tira tajjeb emmek dejjem wara ż-żimel fil-mikxuf Disco Dokkan ser ikollu bżonn l-ispazju min-naħa ta' wara qed jibda tila Diablo Der Frey huwa Michael Ellul hawnhekk li jibda l-assalt fuq il-lider ta' tiġrija fl-aħħar 640 metru emmek Diablo Der Frey qed javvanza imur fit-tielet post però fuq quddiem Velvet Joe għad għandu il-riżorsi kollha fideh Rodney Gatt minn Akela Play u Diablo Der Frey huwa mbagħad Disco Dokkan li issa qed isib l-ispazju hemmhekk redem. Ma Green għala minn man-naħa ta' rejl biex jibda l-assalt tiegħu flimkien ma' Douglas DuPont min-naħa ta' wara qed jippruvaw joqorbu wkoll Said Sly kif ukoll żwiemel oħrajn meta fuq quddiem qiegħed jipprova jaħrab hawnhekk Rodney Gatt Velvet Joe jidħol fid-dritta finali waħdu tliet tulijiet anke-erba' vantaġġ fuq Akela Play huwa Velvet Joe hawnhekk u Rodney Gatt li jinsabu vantaġġ assolut fl-aħħar 100 metru ta' din it-tiġrija hawnhekk huwa Rodney Gatt Mr. President Rodney Gatt is-sitt rebħa tiegħu ta' din il-finali tat-tazza tal-President id-darba dak li huwa Velvet Joe hawnhekk Rodney Gatt jirnexxielu għal darba oħra jniżel ismu f'duq din it-tazza nistgħu ngħidu hekk bla dubju ta' xejn waħda mill-aktar edizzjonijiet faċli għalih rebħa mill-aktar importanti u sabiħa għal dan iż-żiemel Velvet Joe li jinkuruna wkoll forma mill-aqwa hawnhekk ġewwa il-gżira tagħna Velvet Joe u Rodney Gatt iddominaw mill-bidu sal-aħħar din il-tiġrija biex ħarġu rebbieħa quddiem dak li huwa Douglas DuPont Ludovic Gigon mbagħad Disco Dokkan Redent Magro Akela Play iddefenda r-raba' post għal Charles De Giorgio b'Diablo Der Frey jala fil-ħames pożizzjoni rebħa għal dik li hija l-24 edizzjoni tal-Equestri Malta President's Cup edizzjoni 2024 għal Velvet Joe u Rodney Gatt. Imdawwar b'ħafna żgħar ukoll
Rodney, daw il-futur ta' warajk meta tirtir inti? Naqrebtin naħseb imma daw ta'. Jew il-mami għat-tifel tiegħek ma tuħux pjaċir jekk ngħidlek. Alissa li għalissa. Mela, naf li hawn ħafna tfal hawnhekk ukoll illi jammirawk. Din hija s-sitt President's Cup għalik. Ilek dan iż-żmien twil ukoll snin, sitt snin, seba' tiddomina il-kampjonat anki tas-sewwieqa. Illum il-ġurnata inti stabilit ukoll mhux Malta biss u anke barra. Però meta tkun qed tipparteċipa f'tiġrija bħal din, ċertu prestiġju, taf li inti favorit assolut ukoll għall-mod dan iż-żiemer kif kien qiegħed jiġri fit-tiġrijiet kwalifikattivi għal dan il-kampjonat. Tħossok differenti jew le? X'inhu differenti jħossok kif imni di ġini finali, imma t-tiġrija ma kienx fiha daqshekk tfixkil kellha numru tajjeb. Ħadd ir-relu jisni ma kellix dik il- Biza kif l-ewwel elf ħallew nagħmlu kwiet qed issa jibsew biex jaduni. Tiftakar meta rbaħt l-ewwel tazza tal-President Rodney? Ja ħarbervin. U dakinhar naħseb meta tkun għadek ma rbaħtux dan l-unur tkun verament tixtieq li tniżel ismek. Ja l-ewwel tazza tal-President issa tkun tixtieqgħu. Imma grazzi tal-la grazzi għall-mulej għandilak ma tit-tazza. Tibdaw koll dik li hija s-seba' tiġrija tal-programm hawnhekk qegħdin naraw il-bidu ta' din it-tiġrija żwiemel tal-klassi Silver Neġew imorru fuq distanza ta' 2640 metru fejn hawnhekk għandna bin-numru wieħed il-Blimbrej Sydney Diamant Nolantej bil-numru tlieta hawnhekk għandna lil-Muni bil-numru 4 mbagħad Wiki Wakwu il-numru 5 Spar Damur ta' Stens Willey bil-numru 7 debutant Golden Magic 8 Ola Kennedy bil-numru 9, OK Demel Roth bil-numru 10 Fandango Magic, 11 Quenca, 12 Elios Dalbert, 13 Forest Beggi u 14 Imperial Dustad. Kif stajtu taraw il-bidu uffiċjali ta' tiġrija fetata ftit tal-mumenti ilu b'Diamant Nolantej, kull iż-żiema li jmur fuq quddiem hemmhekk għal Rodney Gatt, hawnhekk qegħdin naraw l-attakk però mill-ewwel ta' Wiki Waki Woof din l-okkażjoni missjuqa minn Redent Magro hemmhekk bat. Nalli l-espar damur tila tajjeb ukoll tnejn fuq naħta barra fil-mikxuf, però aktar il-barra minnu ukoll tila Rodney Gatt permezz ta' Imperial Dustad qed jipprova javviċina iż-żwiemel tan-naħa ta' quddiem fejn
Ovvjament, kif tfakrukom, għatem dejjem wiki wakiwu minn dak li huwa Diamant Nonante, mbagħad Fanġo Magic tiela tejjef dik għall-ordni. Sten Zwile qed jipprova wkoll javvanza man-naħat ta' barra għal Denilson Korti semmek f'din għall-fażi tal-tiġrija qed jitla' tnejn fuq in-naħa ta' barra. Ma' żwiemel ta' quddiem fejn dejjem wiki wakiwu minn Diamant Nonante issa. Denilson Cortis emmek permess ta' Stenswille imur fit-tielet pożizzjoni minn dak li huwa Fanġo Magic. Attakk ieħor man-naħa ta' barra din id-darba tan-numru 7 Golden Magic. Illi issa imur propju fil-tieni pożizzjoni ma' wiki wakiwu wa wiki wakiwu però id-debba ta' Redent Magro li kompli bija emmek il-lidja jiddefendi. Il-pożizzjoni man-naħa ta' barra tiegħu ta' Gold Magic li propju ġib saħħtu biex jagħmel attakk però jkollu jieqaf hemmhekk fit-tieni pożizzjoni segwiti dawn minn Stenswille, Diamant Nonante u mbagħad Imperial Dustad din min-naħa tiegħu segwit minn Fanġo Magic wara dawn Espoir d'Amour dejjem f'dik għall-ordni minn Kwenka u kif ukoll Embrace It. Hawnhekk fadal 1000 metru għatmin. Wiki waki wu dejjem minn dak li huwa Golden Magic, emmek Diamant Nonante jibqa' fil-pożizzjoni ta' wara dar il-leader, Stenswille qed jipprova jżomm il-pass ma ta' quddiemu. Huwa żiemel li ħela ħafna bħal Imperial Dusta dalli x'kellu javvanza tlieta fuq in-naħa ta' barra għal xi ħin ta' tiġrija aktar kmieni, però issa t-tiġrija daħlet fil-qofol tagħha Redent Magro moħħu fi żwiemel min-naħa ta' barra infatti qed jara l-attakk. Ta' dak li huwa Golden Magic man-naħa ta' barra tiegħu aktar il-barra minn daw Imperial Dusta Dron Negati jerġa' jipprova jattih f'din il-fażi tal-tiġrija kif issa mar fit-tielet pożizzjoni minn Diamant Nonante għandna mbagħad lil Fanġo Magic qed jipprova joħroġ ukoll minn man-naħa ta' rej fil-ħames pożizzjoni għal Nathan Borch hemmhekk f'din għall-fażi tat-tiġrija qed javvanzaw ukoll Jez Margafa permezz ta' Forest Beġi hekk kif wiki waki wu qed tipprova taħrab hemmhekk minn l-insegwituri tagħha Diamant Nonante. U Golden Magic jinqala però Imperial Dusta dwar Odni Gat li qed jagħmel tentattiv hawnhekk man-naħa ta' barra tal-leader Wiki Waki Wu Imperial Dusta imur fuq quddiem Odni Gat permezz ta' Imperial Dusta Odni Gat u Imperial Dusta hawnhekk fil-kmand ta' din il-tiġrija attakk qed jasal ukoll waraħ minn Kwenka hawnhekk però jinexxi joħroġ rebbieħ Odni Gat permezz ta' Imperial Dusta hawnhekk minn dak li huwa iż-żiemel bil-numru hawnhekk mal-naħa ta' barra d-disa Hockey Demerro li fl-aħħar sprintja tajjeb immens għal Charles De Giorgio man-naħa ta' barra tar-rejs nistgħu ngħidu hekk jilaħħaq fit-tieni pożizzjoni minn Kwenka ta' Carmelo Farrugia u Embrace It jalaq fir-raba' pożizzjoni hemmhekk għal Charles Camilleri rebħa però għal Imperial Dustad kellu triq pjuttost diffiċli kellu javvanza tlieta fuq in-naħa ta' barra għal ħinijiet tat-tiġrija mbagħad ukoll segwa wara dar il-leaders qabel l-sprint finali tiegħu jara joħroġ rebbieħ. Nifigulek it-tieni rebħa llum ukoll doppjetta wara l-finali wkoll tat-tazza tal-President Imperial Dusta li verament ikollu wirja qalbinija, wirja tajba li rajnik ukoll permezz tiegħu ikollok sprint tajjeb speċjalment fid-dritta finali li waslek ukoll għal dan is-suċċess. Kellu minn wara fidi kelli fiżi, imma n-numru qatel qalbi. Ħadd iċ-ċans tajt utluq nipparkja bad mikxuf nipparkja u naqla nipparkja. Fuq il-500 iż-żimel fadallu l-gas, kxiftu baqa' sejjer. Kif ħadd il-kmand f'idejk fid-dritta kien jidher evidenti li mhux ħadd intlaħaq? Ja kif xiftu qed issa għandu ċans mit-tiġriju. Ġuna toħra memorabbli għagħodni llum? Dak kollu tant kemm taħdem u tistinka, jekk ma taħdimx ma toħroġ riżultat. Prosit. Tibdaw koll dik li hija l-aħħar tiġrija tal-programm, qegħdin taraw hawnhekk programmi mlidaq żbajda li wasal ukoll fl-aħħar tiegħu mill-aktar interessanti hawnhekk b'din it-tiġrija tal-klassi Gold hawnhekk bil-numru 1 għandna lil Francesco, 2 Folkos Blues, 3 Lazy Breeze bil-numru 4 Baladin Durejnar,
5 Dream Maker, 6 Shining Armor, bil-numru 8 Sean Lees, 10 Quite Ewood, 11 Padron Kloster, 12 Everest Rodville, bil-numru 13 Vangiscan Scott, bidu uffiċjali hemmhekk li ra bidu tajjeb għal dak li huwa Dream Maker qed jipprova jissiret ma' Lazy Breeze li min-naħa tagħha flimkien ma' Jazz Margafa qed iżomm il-lead ta' din il-tiġrija, e kif dawn iż-żwiem qegħdin jaffaċċjaw il-gurva tal-naħa tax-xellug tagħna għall-ewwel darba u hekk bissa wkoll jaffrontaw id-dritt ta' quddiemna fl-ewwel 500 metru hija Lazy Breeze li qiegħda żomm il-vantaġġ fuq il-leaders hawnhekk minn dawk li huma il-parteċipanti l-oħra kollha li qegħdin jippruvaw isibu l-ispazji tagħhom hemmhekk fosthom. L-avvanz ta' Shining Armor min-naħa ta' quddiem hawnhekk għalihek propju Karl Caruana ipoġġi l-żimel tiegħu tnejn fuq in-naħa ta' barra mal-leader hemmhekk propju tibqa' dejjem fil-kmand id-debba Lazy Breeze jekk min jisser żballa hawnhekk għall-ewwel darba missjuqa minn Jazz Margafa minn dik li hija. Mbagħad dak li huwa skużawni iż-żimel tan-naħa ta' barra tagħha Shining Armor warajha dejjem Dream Maker ta' Paul Gallia minn dak li huwa Baladin Durejnar fir-raba post, il-ħames post tal-Francesco ta' din il-sinkortis ma' naħa ta' barra tiegħu għandu lill-Folkos Blues missju minn Rodney Gatt. Kif dawn iż-żimel ikomplu javvanzaw f'din il-fażi tal-tiġrija dawn il-parteċipanti jaraw madwar is-seba post lil dak li huwa Quite Ewood li ma' naħa ta' barra tiegħu għandu l-Vangiscan Scott mbagħad Padron Kloster u skużawni Sean Lees li jinsab madwar hemmhekk l-10 pożizzjoni dan segwit min-naħa tiegħu minn Everest Dotville kif dawn iż-żwiemel qoċċa waħda nista' ngħidu hekk sadana il-mument huma 11 il-parteċipanti ta' din it-tiġrija jkomplu tilgħin dejjem f'dina l-ordni hawnhekk taħt il-kmand ta' dek li huwa propju Jazz Margafa permezz ta' Lazy Breeze minn Shining Armor li dejjem qed ipoġġi lil din id-debba fil-kmand taħt pressjoni. U b'hekk issa li fadal l-aħħar 1000 metru nistennew ukoll ir-ritmu ta' din it-tiġrija illi jiżdied xifti ta' hekk b'dawn il-parteċipanti ikomplu javvanzaw għall-aħħar 900 metru ta' din it-tiġrija dejjem fuq quddiem għatanna lil Jazz Margafa hemmhekk mill-kmand ta' din it-tiġrija mbagħad inkomplu hawnhekk lawraw l-avvanz ta' Shining Armor mal-naħa ta' barra tiegħu segwu mbagħad propju Dream Maker kif ukoll il-żimel ta' Noel Baldacchino hemmhekk Baladin Durejnar qed jipprova jmur man-naħa ta' barra Folkos Blues ta' Rodney Gatt li wara ħtila Vangiscan Scott qed jipprova wkoll isib jitla' moti f'din il-fażi tal-tiġrija kif dawn iż-żwiemel ikomplu tilgħin dejjem f'din l-ordni hawnhekk propju f'din il-fażi qed jipprova taħrab hawnhekk Lazy Breeze id-debba ta' Jazz Margafa qed jipprova tagħmel id-differenza mill-insegwitu li tagħha jinqala Quite Ewood hawnhekk u jibda s-salt finali min-naħa tiegħu għal Jean-Pierre Farrugia. Lazy Breeze minn dak li huwa Dream Maker u Quite Ewood kif dawn iż-żwiemel tilgħin saħħithom fi dritta finali hija Lazy Breeze li għadha qed iżomm il-vantaġġ hawnhekk minn Dream Maker u Quite Ewood. Lazy Breeze u Jazz Margafa jinexxielhom iżommu il-vantaġġ sal-aħħar u joħorġu rebbieħa mill-istess hemmhekk Dream Maker u Quite Ewood li l-foto finish ħajiddeċiedi bejniethom hemmhekk għat-tieni pożizzjoni u mbagħad rajna fir-raba post propju lil dak li huwa Francesco ta' hemmhekk Denilson Cortis illi jala fil-premijiet. Rebħa però hawnhekk għal Jazz Margafa hija d-debba Lazy Breeze li toħroġ rebbieħa wara lill-lidjat mill-bidu sal-aħħar. Ġezmar, 3 rebħiet fil-programm tal-lum, pero din id-debba Lazy Breeze kienet l-ewwel darba li għonna din naraw ukoll is-suqa f'tiġrija hawnhekk fil-Malta Racing Club. Iva Lorraine, għalkemm ma għandix tipplejsa d-debba xorta ma kienet ċett mhur ħażin. Però kellu numru tajjeb, fit-training għoxbit ħafna, dilna xi affarijiet u kont deċiż li nillidjaħħa u baqgħet taqdim li tajjeb sal-aħħar. Program tajja palik ukoll, 3 rebħiet, 3 rebħiet minn 8 tiġrijiet nistgħu ngħidu mhux faċli. Iwa, kellha meeting tajjeb, għandi bżonn lu bħalissa għandi bżonn naqa' koraġġ, x'għaddejja naqa' miżmin mhux tajjeb. Imma nsaħħa l-Alla jdawwellek daqsxejn l-affarijiet il-bambin u tipprova tagħmel iktar koraġġ tiġi qed mal-ħajja. Nifraħ.